Xarejn il-bot mill-miliet għas 6 sena konsekutiva ġiet varata l-inizjattiva Il-ħolma ta' tfal bil-professjonisti fil-Fondazzjoni għas-Servizzi għall-Ħarsin Soċjali jirreġistraw ix-xewqat ta' tfal għar-rigal tal-miliet. Tfal li minħabba ċirkustanzi partikolari tagħhom ma jistgħux jakkwistaw rigali mill-familja tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi għall-Ħarsin Soċjali Alfred Grixti spjega li din l-inizjattiva għall-miliet mhix se solvi problemi, imma setta fi ftit midbatija li għaddu minna tfal li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli. Il-pubbliku jista' jaqta' x-xewqat ta' tfal billi l-ewwel jara x'rigali jixtiequ fis-sit www.childrendreams.org. Dak li jkun jista' jagħżel il-ħolma minn fuq il-website u minn hemm tibda triq sabiex titwettaq ħolma ta' tifel jew tifla. Dan huwa qatt fejn permezz tiegħu wieħed jista' juri biċ-ċar li huwa sabiħ li tagħti xi ħaġa milli tista' biex tferraħ lil ħaddieħor, speċjalment tfal vulnerabbli. Din is-sena hemm 2500 xewqa għar-rigali minn tfal taħt 18-il sena li qegħdin fuq il-kotba tal-fondazzjonijiet minħabba ħtiġijiet tal-familji tagħhom.